Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. F'atmosfera ta' festa fit-Teatru Blue Arena fil-każin tas-Soċjetà Filarmonika Marija Mater Grazia f'Ħażabbar għaddejja maratona biex tinħoloq l-twallidna li qatt eżistiet. Il-partitari ta' din is-soċjetà jippruvaw jiksru r-rekord nazzjonali biex ukoll jiżdied ma' tlieta oħrajn li diġà għandhom taħt isimhom. Waqt il-ftuħ tal-maratona l-ħamis filgħaxija, il-membri baqristi selmu memorja tal-żagħżugħu partitarju Nigel Mulliet li ħalla din id-dinja fil-jiem li għaddew b'mument ta' silenzju fil-bidu tagħha. F'kummenti li tagħna l-President tas-Soċjetà Mario Colina semma li dan ir-rekord li jrid intlaħaq sal-ħadd li ġej f'ħidma ta' madwar 77 siegħa se tinħoloq liedna twila ftit inqas minn 400 metru. Il-liedna li tagħmel parti intrinsika mill-armar tal-festi tradizzjonali Maltin flimkien mal-fustun u l-pavaljuni fost oħrajn hi wkoll meqjusa bħala armar rik li naraw fit-toroq tal-ibliet u l-irħula tagħna inferxin fuq perjodu ta' diversi xhur. Is-Sindku ta' Ħażabbar Jorge Grek qal li din il-ħidma tkompli ġġib atmosfera ferriħija fil-komunità bir-riżultat minnha li se jkun qed jitgawda fil-jiem tal-festa tal-Madonna tal-Grazzja f'Settembru l-ġej. Qal kif dan l-impenn jaqgħad diversi persuni volontieri fil-lokalità. Tkellimna wkoll ma' Ġifri Saliba minn Malta Records li ta' dettalji dwar it-tentattiv mill-Żabbarin. Bħala di Malta Records l-ewwel nett aħna t-tirtan huwa dejjem li nippromovu l-kultura u l-festi. Issa dan ir-rekord hemm ksur ta' rekord fuq 4 linji u fihom irid isir rekord ta' inqas minn 77 siegħa u r-rekord preċedenti kien ta' 358 metru u 10 ċentimetri. Allura it-tentattiv huwa li jissuperaw dan l-ammont tal-liedna sa nhar il-ħadd li ġej.